Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ġejna hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Illum hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar, ġurnata għażiża għal ħafna nsara, hija ġurnata ta' tliet affarijiet, tliet azzjonijiet ta' rikonċiljazzjoni. Dak li jkun jista' jagħmel qrara tal-ewwel ġimgħa tax-xahar, tajjeb okkażjoni biex dak li jkun jagħmel check-up. Ta' riparazzjoni li tagħmel sagrifiċċju żgħir bħala tpattija ta' dnubieti u ta' dnubiet tal-oħrajn u ta' adorazzjoni. Ara, ftit adorazzjoni tal-ewwel ġimgħa tax-xahar huma ħaġa sabiħa, tliet azzjonijiet. Illum ukoll qegħdin niċċelebraw il-preżentazzjoni tal-mulej, issa nispjega ftit fil-Vanġelu. Huwa wkoll jum l-erbieħ konsagrati, tliet affarijiet, l-ewwel ġimgħa tax-xahar, il-preżentazzjoni tal-mulej u jum il-ħajja konsagrata. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-eħmejl, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inbelkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla, amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċikontana nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll nkunu ppreżentati quddiemek b'ruħna safja. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti, araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ arawh ġej. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher. Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf fil-fidda u jnaddaf lill-uliet Levi u jsaffihom bħad-depp u l-fidda. U huma jsiru għal mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa u tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal fdari, bħal fis-snin li moddija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Intrafaw bibien, infetħu intom bibien tad-dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? Hu il-mulej setan u qawwi. Il-mulej qawwi fit-taqbida. Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Intrafaw bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja.
Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min hu dan is-sultan tal-glorja? U il-mulej tal-eżerċti. Dan hu s-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Qari mill-litra lill-Lut. Ħuti, billi l-uliet għandhom l-istess dem u ġisem, Ġesu ukoll bl-istess mod sar bħalhom biex mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fideh, jiġifieri x-xitan, u jeħles il-dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal omorhom kollu. Għax ta' bilħaq, mhux lill-anġli irid jgħin, imma lill-ulied Abraham. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal nubit il-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla, inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għal purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentaw lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju bħal gamjem jew żewġ bxieċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġustu tajjeb, li kien jistenna il-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispiritu Santu fuqu. L-Ispiritu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispiritu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u għalaqgħu fuq dirajh bierek lil Alla u qal: issa usit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jien tħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru Wobbu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-Ommu Marija: ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbobita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u imbagħad tromlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nhar taqdi lil Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lil Alla u titkellem fuq it-tarbija ma daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej,
reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-għerf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-Vanġelu tal-lum u kelma waħda fuq il-ħajja konsagrata. Din is-silta ta' San Luqa hija interessanti ħafna. Mela għaddew 40 ġurnata mill-miliet, tajjeb għaddew 40 ġurnata. Għax fost il-lowd kien hemm id-drawa li meta ommi kollha tarbija ma tistax tmur it-tempju. Jekk ikun tifel wara 40 ġurnata u jekk tkun tifla wara 80 ġurnata, illum għandna din ċerimonja. Għaddew 40 ġurnata mill-miliet, it-tifel Ġesu, Marija u Ġuseppi immorru fit-tempju biex jippreżentaw. Il-kittieba antiki jaraw f'din il-preżentazzjoni ta' Ġesu żewġ affarijiet. L-ewwel nett qegħdin josservaw il-liġi. Ara, San Luqa jsemmiha 5 darbiet li josservaw il-liġi. Qisu din li josservaw il-liġi hija l-kontinwazzjoni tal-inkarnazzjoni. Ġesu li ben Alla sar bniedem mhux flajru, imma sar bniedem tas-sew li obda l-liġi ta' żmienu. Li kull l-ewwel tifel jiġi qisu mixtri mingħand Alla. Jiftakru dak li kien ġara fl-Esodu. Ara, it-tifel il-kbir qisu jinxtara mingħand Alla, jħallsu 5 shekel, tajjeb, ftit flus, u jippreżentaw żewġ bċieċel jew żewġ ħammimiet. Dik l-ewwel ħaġa, skont il-liġi, ara. U t-tieni San Luqa żgur li għandu qudiemu l-ewwel lezzjoni li smajna aħna. Il-profeta Malakija qed iħabbar l-anġlu tal-mulej li jmur fit-tempju. X'ħajmur jagħmel fit-tempju? Ħajmur jippurifika għalilna Malakija. Qisu bħal wieħed li jnaddaf id-deheb jew il-fidda bin-nar. San Luqa qed jaraf Ġesu din iż-żjara fit-tempju biex inaddaf il-kult, biex inaddaf il-qima lil Alla, biex inaddaf iġbija li l-bniedem għandu ta' Alla. Dan ħajmur jagħmel Ġesu fit-tempju. Ara, x'idija għandna ta' Alla, Ġesu inaddaf dawn l-idijat. Imbagħad ikun hemm xmun, u ikun hemm Anna, dawn li tnemm min-nies qisu biex ikunu xhieda ta' din iż-żjara ta' Ġesu. U xmun jgħidilna hawnhekk San Luqa mimli bl-Ispiritu Santu, imnebbaħ mill-Ispiritu Santu, ara ftit. Dawn in-nies tajba kienu mmexxijin minn Alla, mmexxijin mill-Ispiritu Santu, mhux hekk minn moħħhom, mhux għad-doġġ. U dan xmun jgħid talba li aħna l-qassisen ngħiduha kull fil-ħaxija, dik li jgħidula l-kompieta talba ta' il-jum. Issa u sejt tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi-striem skont kelmtek. Kemm hija talba sabiħa kieku jkollna x-xorti li l-kol kemm aħna ngħiduha fl-aħħar ta' ħajjitna. Issa u sejt tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi-striem skont kelmtek. Għal xajna jaraw is-salvazzjoni tiegħek. U jgħid xi ħaġa interessanti ħafna u rivoluzzjonarja ħafna. Dawl dan Ġesu huwa dawl biex idawwa lill-ġnus. Mela l-ewwel nett huwa dawl. Ġesu huwa dawl ħafna min-nies tagħna llum imma jifhmuhiex. Ir-reliġjon tagħna Ġesu Kristu huwa dawl mhux ġasar. Femmem Ġesu hemm id-dlam, hemm il-korruzzjoni, hemm it-taħwejt. Ġesu huwa dawl. U biex idawwa lill-ġnus, mhux il-poplu ludi biss, imma lil kulħadd, il-ġnus kollha. Din hija
revoluzzjonarja għal dak iż-żmien. U l-Madonna jgħidilha sejf ta' dolura jinfidlek qalbek, dan ħajkun sinjal li jmeruh, imma qudiemu trid tieħu deċiżjoni jew miegħu jew kontrih. Ma tistax tibqa' passiv, ma tistax tibqa' spettatur. Quddiem Ġesu trid tieħu trid tagħmel għażla. Ara. Illum nagħmlu l-funzjoni tal-gandlora, mhux hekk, nixelu x-xema. Għax il-festa ta' dinja festa orjentali, bdiet l-Orjent dil-festa s-seklu 6 u 7. Imbagħad l-Occident, Ruma daħlet din il-festa wkoll waqditha ma' festa penitenzjali u aktar tard kienet issir ix-xema fil-proċessjoni ta' penitenzjali kienu joħorġu bix-xema u għalhekk illum issir il-barka nbirku x-xemat tal-gandlura, anki biex nesprimu dan il-kunċett ta' dawl biex idawwal il-ġnus. Daqshekk fuq il-gandlura. Illum ukoll huwa jum il-ħajja konsagrata. U għalhekk sewwa niftakru nitolbu anki għall-qassisin tagħna. Kultant nitolbu għal kulħadd. Barra għall-qassisin tagħna. X'ngħid din il-kelma kultant jista' jkun hemm xi ħadd jaħseb jgħid il-qassisejn. Mhux kulħadd l-istess, mhux hekk. Hemm qassisejn u qassisejn, bħal hemm irġiel miż-żewġa u hemm irġiel miż-żewġa, bħal hemm żgħażagħ u hemm żgħażagħ, mhux hekk. Imma l-lewm naħseb hija stadina għalina l-koll biex nitolbu għall-rbieħ konsagrati, għall-ħajja konsagrata, speċjalment dawk li jħaddu l-voti tal-faqar, tal-kastità u tal-obbedjenza. Ħanejt kelma waħda fuq dawn u nispiċċa. Għaliex il-faqar? Il-faqar biex nuru li aħna maħniex marbutin mad-dinja. Il-faqar biex nuru li aħna nemmnu fil-provvidenza tal-Alla. Alla li qed sejkelna u qed jibgħatna jipprovdilna. Il-kastità biex nuru l-libertà, aħna maħniex marbutin ma' mara jew ma' raġel, aħna għal poplu kollu. Il-kastità, aħna liberi. U l-obbedjenza, anki dinja libertà, libertà mill-ġid tad-dinja, libertà mill-individwalizmu u libertà minna nfusna. L-obbedjenza hija libertà. Mhux kif naħseb jien, kif ngħid jien, imma jien marbut ma' xi ħadd, hemm xi ħadd li huwa superjuri għalija. Ara, l-obbedjenza mhux kif irrid jien, kif naħsibha jien, kif jidher li jien, ħafna llum nisimgħu ħafna, hekk jidher, imma jien hekk jidher. Mhux kif jidherlek int, ara l-obbedjenza anke għat-tagħlim tal-Knisja, għall-ġerarkija. Ara, mhux waħdi, mhux repubblika, imma obbedjenza. Tajjeb illum niftakru fis-saċerdoti tagħna fl-rbieħ konsagrati kollha u nitolbu għalihom u speċjalment għal vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji. Ħuti eżies fil-jum li fih niċċelebraw il-preżentazzjoni ta' tfajjel Ġesu fit-Tempju u l-offerta ta' Ommu Marija u San Ġusepp, nitolbu lil Alla jilqa' l-offerta tal-ħajja tagħna fil-waqt li ngħidu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sagrifiċċju Ewkaristiku li jiċċelebraw nitolbu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek mulej. Għal dawk li ma jemmnux biex isibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lil ħajja tal-bniedem nitolbu: ħajaraw għajnejna għal persuni ta' ħajja konsagrata biex jgħixu bil-qdusija s-sejħa tagħhom bħal Marija u Ġuseppi
li joffrew lil Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għallimna noffru lilna nfusna l-azzjonijiet tagħna l-ġurnata tagħna lilek biex tagħmel il-ġejt nitolbu. Ismana nitolbu għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom u nitolbu għal familja l-buġejja biex tinsaħ ħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk ukoll għal l-insar li huma berdin fil-prattika reliġjuża għal konverżjoni tal-Medin Bejn kif qed fil-bidu llum u hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar, nitolbu għal konverżjoni tal-Medin Bejn u għal dawk li huma berdin fil-prattika reliġjuża nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqat tal-biet tal-poplu tiegħek bl-interċessjoni ta' Marija Omm Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem, ilqana mulej jum nidma quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej mill-żoliti u ibni l-kien neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej inti rid li jibnek il-waħdieni joffrilek lilu nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek għadd il-ġdid tal-istess sagrifiċċju. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Illum li ben tiegħek li jumijek minn dejjem u għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispiritu Santu urih qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti bgħattilna u flimkien mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħruk u bla qiegħda intennulek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs mulej Alla tal-Eżerċit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Boġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
dan il-ġisem u d-dem għaddis tijak aħlist ġijieti kollha u minn kull ħasen. Żommi lejn il-mandamenti tijak. Tħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu rinneħħi jibnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja.
Ejnu bil-wiefa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien talba lil Ġesu imsalla. Hawn jien u Ġesu maħbub tiegħi, mixħud quddiem il-preżenza tiegħek, nitolbok bl-akbar ħrara li tnissel fil-qalb tiegħi sentimenti ta' fidi, ta' tama, ta' imħabba, ta' ndima kbira ta' dnubieti u ta' fema sħiħa li ma noffendik għat-tiżjed. Fil-waqt li bl-imħabba u l-ħnina kollha sejjer nġib quddiem għajnejja il-5 pjagi tiegħek. Nibda minn dak li qal fuqek il-qaddis profeta David. Nifduli idejja u riġlejja u għaddewli għadmi kollu. Nadurawk o Ġesu imberku, nadurawk o Ġesu imberku, nadurawk o Ġesu imberku, nitolbu. Bitqalbina mqazza li għamilna mulej temm fina il-milja tal-grazzja tiegħek, kif temmejt ix-xewqa ta' xmun il-ġust. U bħalma hu ma rax il-mewt qabel ma laqa f'dirajh lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dak il-tlieta Marjiet il-Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.